pretendejna u nippretendu li għandu jkun hemm pjan infassal aħjar għalihom. Aħna x'qed ngħidu illi wara sena naħseb illi saret ħafna riċerka, naħseb illi nafu wkoll pajjiżi oħrajn x'għamlu u x'kienu qed jagħmlu anke fi żmien ta' lockdown u nafu illi s-servizzi essenzjali li jkollhom bżonn il-persuni b'diżabilità, studenti u anke adulti b'diżabilità tajjeb, kienu l-aħħar li verament għalqu f'lockdowns f'pajjiżi oħrajn. Kien dan il-messaġġ li twassal mill-President tal-Għaqda Nazzjonali tal-Ġenituri li għandhom tfal b'diżabilità, Markita Mangiafico, f'intervista waqt il-programm NetLife ippreżentat minn Robert Cremona, fejn saħqet li minkejja li għaddit sena baqa' ma sar xejn għal studenti li għandhom xi diżabilità. Ispjegata li b'mod speċjali tfal b'diżabilità intellettwali ikollhom għatta sfidi fit-tagħlim u jsibuha ferm iktar diffiċli meta t-tagħlim isir permezz tat-teknoloġija. Persuna, student li għandu imġiba diffiċli sewwa. Jekk dana fil-klassi jkun assenjat LSC ta' 1-to-1, l-LSC mhix qiegħda hemmhekk biss biex tissapportja fl-edukazzjoni tal-lezzjoni li tkun qed tingħata dak il-ħin, tkun qiegħda hemmhekk ukoll qed tissapportja biex lill-istudent bl-skills li għandha l-LSC iżommu connected u xek waqt il-lesson. Online ma tistax issir. Dan it-tibdil li ġabet magħha l-pandemija qed iwassal biex titħarbat ir-rutina tant essenzjali. Il-fatt li issa nqata' dan il-kuntatt, inqata' dir-repetizzjoni, inqatat il-xedjulu li kien ikollhom, dik taffettwahom, taffettwa lilna li qed nifhmu x'inhu għaddej, taħseb wara kif se taffettwa lil daw il-persuni li ma jafux, ma jistgħux jifhmu x'inhu għaddej. Mangiafico saħqet li hemm bżonn li pajjiżna jimplementa dak li tallimna fl-aħħar sena biex tfal b'diżabilità intellettwali ma jibqgħux ibatu. L-awtoritajiet jisimgħu forsi jinvolvuna iktar bħala stakeholders biex inkunu nistgħu nagħtu wkoll il-suġġerimenti tagħna jinvolvuna naqra iktar u nisperaw illi minn dak kollu illi tallimna s-sena l-oħra m'għandhomux ma nimplementawh. Kristin Mamo għal Net News.